biex aħna kollha nkantaw u nifirħu lil-missierna dan il-jum nitċelebraw. O missier kemm ħdimt għalina biex tlibbisna u titmana illum miegħek hawn inġbarna biex nagħtuk l-imħabba tagħna. U intrabbejtna intu għom it-nejn fl-imkien aħna kbirna u iż-żewġna iżda inqajt il-missier missier kon u missier tibqa dejjem ħabbejt lil kulħadd. Għadda żmien u qed nixjieħu lilek jien ma ninsaqx. Nishtiq li ngħidlek li aħna kollha nħobbuk. Inti biss il-missier tagħna, żgur li nibqgħu niftakruk. Illum ġurnata speċjali biex nifirħu l-koll fl-imkien. Lil-missieri nixtieq ngħidlu nifraħlek f'jum il-missier.